Fit-22 ta' Lulju tal-1931 twieled fil-Belt Valletta Guido de Marco, ex-President ta' Malta, ex-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, ex-Ministru u ex-President tal-Assembleja ta' Nazzjonijiet Uniti. Guido de Marco ġie eletta l-ewwel darba fil-Parlament Malti fl-1966 huwa jibqa' magħruf bħala oratur mill-aqwa u li bħala avukat iddefenda kemm il-darba id-drittijiet tal-bnedmin illi kienu qed jiġu mkasbra minn gvern soċjalista. Guido de Marco kien strumentali fit-taħdidiet illi saru ma' mintof wara l-elezzjoni ta' Diċembru tal-1981 li tat ir-riżultat pervers fejn minkejja il-Partit Nazzjonalista ġab il-maġġoranza assoluta tal-voti ingħata 3 siġġijiet anqas fil-Parlament mill-Malta Labour Party. Għaldaqstant kontra rieda tal-maġġoranza kien hemm gvern immexxi mill-Partit Laburista. Fil-perjodu li kien President tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti, waħda mill-ewwel affarijiet illi għamel u li bosta kienu rawha bħala pass kuraġġuż u żgur mhux mistenni kienet żjara uffiċjali fil-Palestina. Fil-perjodu li kien President ta' Malta ukoll ġab leħ l-istima ta' kulħadd u kien den ta' bilħaq tal-karga li kien jokkupa. U ħalla din id-dinja fit-12 ta' Awwissu tal-2010 fl-età ta' 97 sena wara li sofra minn attakk tal-qalb waqt li kien fir-residenza tiegħu. Wieħed mill-aqwa ċertifikati li nataw lil Guido de Marco kien mill-Papa Benedettu 16 f'telegramma mibgħuta mill-Vatikan fl-okkażjoni tal-funeral statali li sar fis-16 ta' Awwissu li kienet iffirmata mill-Kardinal Tarcisio Bertone. F'dan il-messaġġ il-Papa kien ikkummenta li de Marco ta' kontribut sinifikattiv mhux biss fuq livell intern ta' pajjiżu, iżda wkoll fora internazzjonali, mod partikolari fil-perjodu li okkupa l-karga ta' President tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti bejn l-1990 u l-1991. Benedettu 16 kellu opportunitajiet jiltaqa' personalment ma' Guido de Marco fost oħra waqt iż-żjara li għamel f'Malta f'April tal-2010. Fit-telegramma kompla jikkummenta li hu għandu stima kbira lejn de Marco għax mhux biss iddistingwa ruħu fis-servizz politiku fix-xena Maltija, iżda dejjem kien xhud tal-fidi fi Kristu fit-twettiq tal-politika.